F'dak iż-żmien Ġesù raġa' ħareġ lejn xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u hu qagħd jgħallimhom. U għaddej lemaħ lil Levi ta' Alfew bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi. Ejja warajja, qallu. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu, bosta pubblikani u midinbin għadu madwar il-mejda ma' Ġesù u mad-dixxipli tiegħu, għax kien hemm ħafna li bdew imorru warajh. Il-kittieba tal-Fariżej kif rawh jiekol mal-midinbin u l-pubblikani qalu lid-dixxipli tiegħu: dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-midinbin. Ġesù semagħhom u qalilhom: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda il-midinbin. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti qatt tesperjenzajt il-ħniena ta' Alla u titratta lil proxmu tiegħek biħniena? In-nies fil-Palestina kienu maqsuma qishom f'żewġ gruppi, dawk li kienu riġidi fl-osservanza tal-liġi u l-bqija li ma kinux iżommu mar-regoli fid-dettalji tagħhom. L-osservanti kienu jittrattaw lill-bqija bħala ċittadini tat-tieni klassi. Kienu bi skruplu jevitaw il-kumpanija tagħhom, jirrifjutaw li jinnegozjaw magħhom, jirrifjutaw li jagħtu jew jirċievu xi ħaġa minn għandhom, jirrifjutaw li jitħalltu biż-żwieġ u jirrifjutaw li jgħaddu ħin ta' mistrieħ u divertiment magħhom, inkluż li jieklu magħhom. Meta Ġesù jassoċja lilu nnifsu ma' dawn it-tip ta' nies, mod speċjali dawk li kienu jiġbru t-taxxi u l-midinbin, dawk li kienu l-osservanti ixxukkjaw ruhom. Meta Ġesù sejjaħ lil Mattew biex ikun wieħed mid-dixxipli tiegħu, u għażel raġel li kien jiġbor it-taxxi u li minħabba il-professjoni tiegħu il-lut kienu joboduh. Fuq kollox kien jiġbor it-taxxi u mqabbad mir-Rumani li xejn ma kienu ġusti magħhom. Meta il-Fariżej sfidaw dal-atteġġament ta' Ġesù li jiekol mal-midinbin pubbliċi, id-difiża li juża Ġesù kienet sempliċi ħafna. It-tabib ma jeħtieġlux li jżur lin-nies b'saħħithom, minflok u jmur għand dawk li kienu morda. Ġesù bl-istess mod kien ifittex lil dawk li l-aktar kienu fil-bżonn. Tabib tajjeb ifittex il-fejqan fil-persuna b'mod sħiħ, f'ġisimha, fil-menti tagħha u fl-ispirtu tagħha. Ġesù ġie bħala t-tabib divin u r-raj tajjeb biex jieħu ħsieb il-poplu tiegħu u biex iġeddidhom għal ħajja fil-milja tagħha. Dawk li jakkużaw lil Ġesù kienu tant medija bl-osservanzi tagħhom tar-reliġjon li naqsu milli jgħinu dawk l-istess nies li kienu fil-bżonn tal-attenzjoni spiritwali. Ironikament, kienu huma wkoll li kellhom l-istess bżonn bħal nies li kienu jiddisprezzaw għax huma kienu egoisti u supervi. U inti tirringrazzja lil Alla għal ħniena li jurik u tfittex dak li hu l-aħjar għal proxmu tiegħek u turihom ħniena. Eżiż Ġesù u Marija, aħna issa niġu għandkom fiduċja għaliex nafu
li intom dejjem titrattawna biħnina. Il-qlub tagħna huma kiesħa, kebsuhom bl-imħabba bla egoizmu tagħkom. Il-qlub tagħna huma midimba, natfuhom bid-demm prezzjuż tas-salvazzjoni. Il-qlub tagħna huma dgħajfa, qawwuhom bl-ispirtu tagħkom ta' ferħ. Il-qlub tagħna huma vojta, imlewhom bil-preżenza ta' Alla. Il-qlub tagħna huma tagħkom, ipposseduhom dejjem u għalikom biss. Amen.